Fil-Birgu ġie inawgurat spazju miftuħ rikreazzjoni ta' tfal. Ix-xogħlijiet f'dan il-proġett inkludew bandli u bankijiet ġodda, tiswija tal-pavimentar biex l-ilma tax-xita ma jibqax jaqleb għal ġoswar iżda joħroġ għat-triq u restawr tal-ħajt u rixtellu ta' barra. L-Awtorità tal-Ippjanar permezz tal-Fond għall-Iżvilupp ta' għajnuna finanzjarja ta' kważi 120,000 euro biex isiru x-xogħlijiet f'dan il-bandli. Il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar, Stefan Drinzo Azzopardi, qal li dan il-fond huwa ta' għajnuna kbira l-Kunsilli Lokali biex iwettqu proġetti fil-komunitajiet. Sar investiment ieħor permezz ta' fondi min-naħa tal-Awtorità tal-Ippjanar flimkien mal-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Kunsill Lokali tal-Birgu li permezz tiegħu saret riġenerazzjoni tisbieħ ta' dan il-bandli hawnhekk. Dan huwa spazju miftuħ li kien mill-aktar meħtieġ din il-lokalità għall komunità tal-Birgu u tal-madwar biex bekk it-tfal għandhom spazju rikreattiv ieħor. Biċkejknin jilabu fl-isfond is-Sindku tal-Birgu innota kif issa il-komunità għandha spazju rikreattiv għal familji u għat-tfal. Il-bandli l-unika wieħed playing field li għaw f'din iż-żona. Mħabba l-fatt li fil-lokalitajiet l-oħrajn qed isiru xogħlijiet bi proġetti kapitali. Hawnhekk kif tistgħu taraw għaw għaġ kbir, kien hawn għaġ kbir għal ġenituri fejn iġibu l-tfal tagħhom għal rekreazzjoni. Dawn il-proġetti huma xhieda oħra tal-ħidma tal-Gvern biex iż-żoni urbani jkomplu jiġu rinnovati bi proġetti aktar sostenibbli, fl-istess waqt li n-nies igawdu minn kwalità ta' ħajja aħjar.